L-esponent ewlieni tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Manuel Delija, infexxi maqdaru jikkritika l-akbar investiment infrastrutturali ta' pajjiżna l-proġett tal-Junction tal-Marsa. F'artiklu l-moħħ wara l-arriva f'Malta u l-ex Chief of Staff tal-Ministru Austin Gatt infexxi r-redikola l-proġett b'7 flyovers u għal-iktar minn darba uża l-kliem The Spaghetti Junction. Fil-fatt jgħid li dan hu l-aqwa Spaghetti Junction fid-dinja. Manuel Delija spiċċa jinsulenta l-Prim Ministru lil martu u jgħid lill prim Ministru jekk qatt ħareġ mid-dar. Skont Manuel Delija proġett bħalma hu dak tal-Junction tal-Marsa m'għandux jirċievi tifħir fid-dinja. Qal li proġett bħal dak tal-Marsa juri l-falliment ta' bliet mhux żviluppati. Fil-fatt Manuel Delija kompla jattakka l-proġett u qal li dan mhu l-ebda miraklu tal-inġinerija u d-dinja mhux se tinnutaħ. U sejjaħ il-proġett bħala geġwiġija ta' toroq u saħaq li dan il-proġett mhux se jiġbed nies leħ, anzi ibedhom minn Malta.